jekk ikollna wieħed li huwa b'ingħajr provvista tad-dawl naraw kif nistgħu intuħ il-kurrent lura kemm jista' jkun malajr. Qegħdin naraw kif naħdmu u nirsistu biex kemm jista' jkun nerġgħu nġibu n-netwerk fil-qagħda li kien, ġifieri il-qagħda hija taħt kontroll, però nerġa' ngħid dawn l-individual cases li għandna li rridu naraw kif nagħlquhom kemm jista' jkun malajr. Dan intqal mill-kap eżekuttiv ta' Enemalta Ryan Fava waqt intervent telefoniku fil-programm Sibt il-Punt ma' Manuel Mikallef. Hawn qal li l-korporazzjoni għaddejja bi programm estensiv ta' investiment biex tkompli ssaħħaħ in-netwerk tal-elettriku filwaqt li sostna li l-investimenti li saru fl-aħħar snin diġà taw riżultati importanti waqt il-mewġa ta' sħana li laqtet lil pajjiżna fl-aħħar jiem. Huwa spjega li matul il-mewġa ta' sħana d-domanda l-elettriku laħqet rekord ta' 743 megawatt. Fil-fatt sostna li minħabba fek kien hemm diversi ħsarat fis-substations, però issa ġew msaħħa b'mod sinifikanti. Bil-livell ta' high tension għandna substations kollha nista' ngħid li huma mixawlin. Tajjeb ġifieri m'għandniex sitwazzjoni fejn għandna żoni illi huma milquta, żoni kbar għax għandna substation ma nistgħux nixeluha. Nista' ngħid li grazzi għandna substations kollha li huma mixawlin. Fava spjega li l-Enemalta qed tikkonċentra l-ħidma tagħha wkoll fuq it-tisjieħ tan-netwerk ta' voltaġġ baxx, jiġifieri l-cables li waslu l-provvista mis-substations sad-djar u n-negozji. Spjega li dan inaqqas id-tabbija fuq cables individwali u jnaqqas ir-riskju taqtuħ tad-dawl f'żoni fejn il-konsum ikun qoli ħafna. Il-kap eżekuttiv tal-Enemalta qal li għad hemm lokalitajiet fejn jeħtieġ isir aktar tisjieħ tan-netwerk fosthom il-Belt Valletta u Birgirkara. Fava qal il-programm ta' investiment li huwa mifrux fuq 9 snin mhux se jaqaf hawn fosthom l-installazzjoni tat-tieni interconnector. Naturalment, is-sena d-dieħla ħajkunna wkoll installat it-tieni interconnector, ġifieri dak ħajkun jgħid ukoll jgħin fl-aspettattiva tal-ġenerazzjoni x'hekk aħna lħaqna 743 megawatts din is-sena. U s-sena d-dieħla niġu nerġgħu nintlaqtu b'heat wave li tkun bħal tal-lum u tkun telat iżjed id-domanda, dak ikun jgħid jgħin mill-aspett ta' ġenerazzjoni. In-numru ta' substations ġolla kelli meta jkun hemm żvilupp, ovvjament dawn iridu jiżdiedu. U dawn jiżdiedu huwa biex kemm jista' jkun il-kurrent ikun qed jinqasam iktar. Is-sistema ta' distribuzzjoni tkun iktar aħjar u nevitaw loads għoljin fuq cables partikolari. Fl-aħħar nett huwa ringrazzja lill-ħaddiema tal-Enemalta li f'dawn il-jiem kienu qed jaħdmu bla waqfien biex jirrestawraw il-provvista fejn seħħu ħsarat. Filwaqt li ringrazzja wkoll il-familji tagħhom għas-sagrifiċċji li qed jagħmlu waqt li qrabathom ikunu fuq il-post biex iservu lill-pubbliku.